Persuni mitla tad-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista qalu l-One News li fl-aħħar ġimgħat reġa' beda jindies l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil jidher li dan qed jagħmlu permezz ta' pariri l-aktar brabta ma' kampanji li l-Partit Nazzjonalista bl-għajnuna tal-Aqda Repubblika jorkestraw fil-konfront ta' membri tal-Gvern Laburista. Ftit tal-ġranet ilu f'artiklu fit-Times bit-titlu "Kompli għamilna kburin", l-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa għamel eloġġju sħiħ lil Simon Busuttil hekk kif temm l-impjeg tiegħu fi Brussell minn mal-grupp tal-Partit Popolari Ewropew l-IPP. Casa semma dawk li sejħilhom kwalitajiet kbar tal-eks kap nazzjonalista u spjega li kemm hu Simon u Roberta Mezzola dem ħadmu spalla ma' spalla. Casa li f'Ġunju li għadda iddikjara gwerra qaddisa fil-konfront tal-Laburisti temm l-artiklu billi awgura l-Busuttil f'dak kollu li kien biħsibu jagħmel minn issa l qudiem. One News informat li klikka estrema fih dan il-Partit Nazzjonalista li tinkludi fost l-oħrajn li d-deputati Carola Aquilina, Beppe Fenekadami, David Casa u Claudette Buttigieg komplew saħħow il-kuntatti tagħhom ma' Simon Busuttil. Manuvri li qed jaraw lil Busuttil jaqsam magħhom u mal-Grupp Repubblika ta' Roberta Aquilina, in-Nutar tal-Kurja u hu Carol Aquilina ħsibijiet u pariri dwar kampanji fil-konfront ta' membri tal-Gvern. One News informat li Busuttil u sħabu għalu l-kap attwali biex jibda jitkellem dwar il-ħolqien ta' koalizzjoni u Bernard Grech hekk għamel fl-aħħar jiem. Din tal-koalizzjoni fakret lil kulħadd dwar il-koalizzjoni ta' konfużjoni li kien għamel Simon Busuttil meta hu kien kap nazzjonalista. Is-sorsi mid-dar ċentrali komplow li kemm ilu li daħal fix-xena George Vital Zammit dan reġa' intensifika l-kuntatti man-nies ta' żmien Gonzi PN u Simon Busuttil. Dan fl-istess ħin li ħafna fil-Partit Nazzjonalista qed iġebħu lil Vital Zammit ma' Chris Perigin li mexxa il-kampanja elettorali nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali li għaddiet fejn il-partit ta' Bernard Grech ġerrab l-akbar telfa fl-istorja ta' pajjiżna.